Il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat qed jintaqa' mal-għaqdiet volontarji f'laqgħat ta' informazzjoni. Dawn il-laqgħat ta' informazzjoni qed isiru dwar l-allokazzjoni ta' 3 miljun euro bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika imħabbar mill-Gvern. Dan il-fond huwa mmexxi mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat filwaqt li l-għaqdiet volontarji jistgħu japplikaw għal dan il-fond online. Waqt din il-laqa, il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għal-Volontarjat, Mauro Paċ Palaskandolo, qal li dawn is-serje ta' laqat saru f'Malta u Fawdex biex jinformaw lil dawk fis-settur tal-volontarjat kif se jitqasmu dawn il-fondi. Qegħdin nagħmlu serje ta' information meeting biex inħabbru u ninformaw lis-settur fuq il-fondi kif ħajitqasmu u x'inhu eligibbli. Paċ Palaskandolo qal kif dawn il-fondi huma maqsumin f'erb'oqsma. Dawk ta' spejjeż relatati mal-impjiegi, spejjeż relatati ma' kontijiet tad-dawl u ilma, spejjeż relatati ma' servizzi li nataw waqt il-pandemija u fond ta' emerġenza sabiex jappoġġja provvisti relatati ma' servizzi mogħtija mill-għaqdiet volontarji matul il-pandemija. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima qal li dan huwa l-akbar investiment dirett li qatt sar fis-settur tal-volontarjat. Dawn huma importanti għal fatt li qegħdin jagħtu dawl ġdid propju lil dak illi hija l-ikbar għajnuna li qatt ingħatat min-naħa tal-Gvern lis-settur tal-volontarjat. Is-Segretarju Parlamentari Grima qal kif dan il-fond se jkun qed jassigura l-eżistenza ta' dawn l-għaqdiet volontarji li kienu minn ta' quddiem waqt il-pandemija. Tenna kif il-Gvern jinsab kommess li sfidi li jaffaċċjaw dawn l-għaqdiet ibidluhom f'opportunitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.